It-tama fil-Martu fit-Tbatija din kienet it-tema waqt qudiesa fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Refra ħal-ġdid fil-ġurnata li tfakkar il-ġublew tal-Morda mal-1500 persuna mlew il-Bażilika fosthom il-President tar-Repubblika Miriam Spiteri De Bono, il-President Emeritu George Vella, tobba infermiera, pazjenti, carers u voluntiera li jaħdmu mal-anzjani u l-Morda. Fosthom Marian De Bono mill-Laqda Maltija Trasport tal-Morda Flurd li organizzat il-qudiesa. Kull sena ntellaw il-Morda, l-Ordes, morru 4 ijiem u jkollna ħafna qudies, morru ġol grotta u mexxuhom accordingly. U għaliex it-tama hija importanti għal batut u l-marit? It-tama hija kollox għall-pazjenti, dik il-ħaġa li tagħmlilhom il-kuraġġ u jaraw li hemm xi ħadd qed jissapportjahom, qed jifhimhom u li qegħdin hemmhekk magħhom biex jagħmluhom ħajjithom faċli as much as possible. I mean, it's very important. Dwar l-istess tema tkellmu ma' TVM News Lorraine Vassallo u huwa Kenneth Muscat huma uħirġin mill-qudiesa. Nar tama ma nistgħux nimxu l-qoddim, kellha nistgħu nieqfu s-sissa mingħajr sens ta' tama. Jien għandi ħija ilu marit 30 sena tibda tgħid bil-fors hemm it-tama. Is-Sinjura Vassallo tajt li huwa proprju għalhekk li l-ġublew huwa tfakkira importanti tad-don tat-tama. Il-ġublew huwa sinjal biex nerġgħu niftakru. Aħna ġofina nħoss jiena hemm it-tama bl-affarijiet kollha li jiġru madwarna jisna nitilfuha xi minn daqiet din it-tama, allura huwa reminder. Angelik li wkoll jaħdem mal-anzjani jgħid hekk dwar it-tama. Tama hija xi ħaġa li inti stess tfejqek li jgħid nifsek inti. Jekk inti tittama li l-mulej jista' jfejqek, believe li l-mulej jista' jfejqek. Hija nofs il-fejqan tiegħek it-tama. Fl-omelija l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi wkoll għamel referenza għat-tama u t-toqol li jinġar fil-Mart. Semma s-solitudni bħala waħda mill-akbar dbatijiet meta nies iħossu li huma minsin minn qrabathom u saħansitra minsin minn Alla. Qal iżda li Alla ma jabbandunak qatt u allura persuna qatt ma hi waħedha. Irrikonoxxa li fit-tbatija hemm min jaħseb li ħajtu m'għandix valur imma stqar li għandha u li kull mument li ngħixu huwa rigal. L-Isqof Awżiljarju appella għall-għoża tal-ħajja u fil-waqt li jsir kollox biex titnaqqas it-tbatija ma jsir xejn li jwaqqaf il-ħajja.